Zajam huwa t-tifel li fil-15 ta' Jannar se jalaq sentejn. Propju fjumelu sninu se jkun fit-triq lejn l-Ingilterra biex ikompli jieħu l-kura għal kundizzjoni li mhix daqstant komuni bl-isem ta' Griscelli syndrome. F'Malta b'kollox hawn 11-il persuna b'din il-kundizzjoni, bżijam ikun l-iżgħar wieħed minnhom. Il-kundizzjoni jekk ma tkunx ikkurata tattakka l-intern u għalhekk kellu jitla l-Ingilterra biex jagħmel trapjant. Fil-Kalkara, il-post fejn joqgħod Zjam, iltqajna ma' Kejken u missieru Justin, fejn spjegalna kif skoprew b'dak li kellu wara li sempliċiment mar biex jieħu l-injezzjoni tal-meningitis. Marret biex ittieħ tfajla dan injection ta' meningitis għand tabib partikolari u għalla biex tagħmillu xi testijiet u għatlu testijiet nagħmlu għalfejn. Għalla inti għamillu testijiet għalla mbagħad nitkellmu warax mingħajr testijiet ma tistax titkellem. U dak il-ħin ġa xokk. War li kienu informati x'kellu, Zjam flimkien mommu missieru bdew jistennew biex jitilgħu l-Ingilterra. Iżda bdew jinqabżu minn min kien iktar gravi. Għaldaqstant saru l-arranġamenti biex imorru Newcastle flok Londra. Justin spjega kif ma kienet sitwazzjoni faċli e kif ma kienx hemm Maltin oħra. Hemmhekk Zjam għamel it-trapjant u wara għamel xarejn u nofs maqful ġo kamra mingħajr ma seta' joħroġ. Minn hemm huma nataw dar u baqgħu jmorru l-isptar bejn 3 u 4 darbiet fil-ġimgħa. Għamlu 17 il-ġimgħa sħaħ joqogħdu l-Ingilterra, filwaqt li issa qed jitilgħu kull ġimagħtejn. Bħala marda toħroġ bit-transplantess jisimha GVHD. U di għamlu magna, jisimha ICP għal-magna. U titla' l-bidu ħallewna hemmhekk għax kull ġimgħa. Issa kif wasalna biex nibdu morru kull 15. Da mhux ħajħallu kemmu, tuk darem għax ikun hemm ħadd ieħor irid joqgħod fiha d-dar. Justin għalilna li t-titjiriet diretti bejn Malta u Newcastle huma 2 biss fil-ġimgħa u kemm il-darba jkollhom jaqbdu iktar minn ajruplan wieħed, xi ħaġa li toffri ħafna sfidi u skariġġ. Għal Zjam u familtu l-ħajja mhix waħda faċli u fadlilhom 28 darba oħra x'jitilgħu l-Ingilterra. U mixi tajjeb għax ġa kellmuna lista li mixi tajba, imma xorta jagħmilhom hu. Jafu jiddeċidu li wafqu ħabel, imma il-kors huwa għal sena. Missier Zjam ma naqas milli jesprimi l-gratitudni għall-għajnuna inkredibbli li sabu mill-Maltin, sostnizza li sfortunatament għatmu biżejjed għalissa kemm huma jkunu l-Ingilterra f'Malta ikollhom kollox wieqaf. Kien għal dan il-għanni grupp presidenti mill-Kalkara naqdu flimkien u organizzaw għawma fil-Bajja tar-Rinella nhar il-31 ta' Ġeċembru bid-donazzjonijiet imorru għall-familja ta' Zjam. Qed tiġi nħasset li t-tifel huwa mill-Kalkara għadu żgħir ħafna. Barra minn hekk fil-Kalkara jsiru ħafna attivitajiet għal tfal fil-bżonnijiet speċjali hekk. Milux ukoll anke l-Kunsill ħasem f'attività u ġabbar fondi għalih ukoll għal dan it-tifel.